F'attività politika fil-Pjazza ta' Raħal ġdid, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bella qal kemm hu gburi biċ-ċertifikat li tat lil pajjiżna l-Kummissjoni Ewropea. Dak li pajjiżna taħt Gvern Laburista se jibqa' jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku. L-aqwa ħolqien tax-xogħol fost il-pajjiżi Ewropej kollha. L-inqas rata ta' qatt fost l-istati membri kollha. Tnaqqis tad-deficit qabel iż-żmien miftehim mal-Kummissjoni Ewropea u finanzi tal-pajjiż fis-sod. Dak ta' dalgħodu kien ċertifikat ta' tmexxija ekonomika kompetenti ta' pajjiżna. Ċertifikat tal-kompetenza fit-tmexxija tal-finanzi tal-pajjiż. Ċertifikat tal-kredibilità li għandu pajjiżna. Dam differenza tal-pajjiżi Ewropej li qed jotru minħabba tensjonijiet ġeopolitiċi u tafaw il-pis fuq iċ-ċittadini tagħhom, politika ta' austerità. Dr. Abela qal li l-pożizzjoni nazzjonalista qed tieħu żbalji kbar ta' kuljum u jekk dan isir mill-Gvern, fir-riżultati tal-Kummissjoni Ewropea pajjiżna jiġi l-aħħar. Semma kif fil-programm elettorali l-Partit Nazzjonalista ta' Alex Borg qed iwiegħed li jagħti pensjoni lil kull barrani li jiġi f'pajjiżna, anke jekk iħallas sena waħda bolla biss. Dan fl-istess ħin li Borg qal li kull ħaddim irregolari li jinstab f'pajjiżna jagħtih permess jieqpa' hawnhekk. Dr. Abela semma kif dwar it-trasport tal-massa, il-kellim nazzjonalista Tony Bezzina qal li dan se jiswa 3 biljun euro. Iżda l-programm elettorali tal-PN qed jisħaq li se jkun ta' 3.9 biljun euro, diskrepanza ta' 900 miljun euro. Temmnux is-surveys kull elezzjoni tibda u għada xejn b'xejn. Min kollox qegħdin jagħmlu, min kollox qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex jidħol Kastilja lesti biex joħduna lura għall-2012. U tistgħu twaqfuhom intom biss kull wieħed u waħda minnkom, intom bil-vot tagħkom, intom bil-vot tal-eżistakom, intom biss għandkom dik is-saħħa. U tħallux dik is-saħħa illi taħrab minn idejkom. Il-Prim Ministru qal li din l-akbar għażla li għandu l-poplu f'ġenerazzjoni, għażla bejn it-tim ta' Roberta Bella u t-tim ta' Alex Borg. Żmien id-deċiżjoni issa huwa magħna l-aktar għażla importanti ta' ġenerazzjoni din. Hija għażla bejn il-proposti vera. Immija wkoll u aktar importanti għażla bejn it-tim ta' Roberta Bella u it-tim ta' Alex Borg. U bejn Gvern Laburista u Gvern Nazzjonalista. Bejn politika ta' prosperità qawwija u r-ritorn tal-politika tal-austerità.